Canzonetta fila lijet fisser ħafna, għax nesprimi dak li nħoss dwar il-mużika. Kien ukoll il-kanzunetta ukoll fil din il-kanzunetta kollha wkoll dwar il-mużika. X'qed tfisser għalik din il-kanzunetta għadessa? Il-mużika nħobba ħafna li hija qed noħroġ iż-żbuħija tal-mużika. Għax il-mużika hija ħaġa għalkemm ma tifhimx il-lingwa kif għadna, music is the language of the universe li taqqat lil kulħadd. Ġifieri kellek sehem fil-kitba wkoll ta' din kanzunetta bħala ideat? Eħe, kelli l-ideat ukoll fiha. Tajjeb ħafna. U kif tħossok li mort illum? Naħseb imħoss nimur tajb se jiddependi x'jgħidu l-ġurija. Ekku, kif kont qed ngħidilkom bdejna wkoll b'ritmu tajjeb ħafna fil-programm tal-lum. Ħanisimgħu Rosman x'għandu xi jgħidilna wkoll dwar l-interpretazzjoni li għadek hemm tagħha hemmhekk Odessa. Mela, Odessa hemm li rajna fl-interpretazzjoni tagħha hemm bażikament grinta kbira. Bħala persuna rajta ntilfet fuq l-istejġ, daħlet fija wisq il-kanzunetta, l-emozzjoni li uriet it-trasmettitu lit-telespettaturi u anka l-inna li qegħdin preżenti hawnhekk. Grinta emozzjoni u l-enerġija, proset tal-enerġija li għandek Odessa. Is-song hija waħda upbeat, hija waħda mexxija wkoll, kummerċjali. Naħseb li tajba ħafna wkoll bħala song għal dan il-festival. Proset Odessa. Tajjeb, Odessa bdejna wkoll kummenti pożittivi. Min-naħa ta' Fiona fuq l-istil li libset Odessa llum.
il-libsa turi l-grinta tas-song anka bil-kullu rispet unbaddaw dak l-istrassile li għanda fuqu ġifiri nara li b'smur ħafna mas-song jena. L-unika ħaġa mhux għax ħaġa ħażina fodessa ma meta jkollok dak id-drab tal-libsa tittoqgħod naqra attenta ħabba s-silwett is-silwett ġifiri jew tagħmel xi ħaġa minn taħt biex għax dak id-drab huwa problema ġifieri, tkun kif tkun ħajħolqolok taqxej problema. Imma l-bqija vera anka minn hawnhekk qed nara issa hekk taqbad id-dawl vera sabiħa. Tajjeb, u taqbel mal-mikrofon ukoll kollox ilgħandha Odessa bħalissa. Steve, minn ħadija. Odessa għandek enerġija inkredibbli ħafna, sorprendentni bil-mod kif inti tħalt fiha l-kanzunetta. Il-partiċipazzjoni tiegħek fil-kanzunetta x'kienet eżattament bħala meta tgħid li inti tajt l-idejat. Inti ġejt bil-kunċett tal-kanzunetta bħala lirika, x'kienet kif ma purtax nisaqsik? Jiena li nesprimi żbuħija tal-mużika kemm mi sabiħa l-mużika jiena m'għandix mingħajr il-mużika. Il-mużika hija xi ħaġa pożittiva fl-istess ħin tista' jkun hemm emozzjonijiet ukoll. Naqra negattiv, tisprimi kollox fija. Tajjeb, nistaqsik għaliex naqbel mal-kollegi tiegħi li inti verament tħalt fija l-kanzunetta, minn hawnhekk nawguralek. Thank you. Proset ukoll, Odessa, jidher li s'issa wkoll kummenti huma pożittiv ħafna u qegħdin jieħdu wkoll il-fil li xtaqt ukoll twassal ta' din il-kanzunetta, ħa nisimgħu lil Amelia. Mela, proset li għanet il-vuċi kienet on pitch, ġifir noti kienu kollha f'posthom, konfidenza kienet hemmhekk fuq l-istage, simpatika ħafna rajta jiena fuq il-television rajta hekk simpatika hija karattru. In-notes kienu belted, però xorta kien hemm bżonn naqra power f'xi momenti minnhom, naqra iktar power biss għax kienu vera noti on high pitch u fil-crescendo ta' song, allura it needed to be brought up a bit higher, basikament. U peress li jinti rid tesprimi s-sabiħ tal-mużika l-iktar fija, naqra less anger on stage kieku, l-konfidenza kienet tajba, però tista' toħroġ l-enerġija mingħajr ir-rabja. Dik biss, ta' li hija xi ħaġa komuni ħafna, ta' ġifieri dawn l-affarijiet, practice even in front of the mirror. Ara li m'għandekx angry faces. Nagħmilha jiena wkoll xi kultant, ta' ġifieri you have to be aware of it basikament. Dak kollox bħala diska wkoll catchy ħafna naturalment, I mean anke issa niftakara. Ġifieri tajjeb. Da' tibda tkantaħħilek. Jidher li wkoll kellek kritika konstruttiva ħafna hawnhekk u dawn huma kummenti li jgħinuk tikber, hux vera. Nisimgħu Mr. Norman. Kemm tafqat ma taf biżejjed titgħallem. Ekku. Mr. Norman. Kemm hu sabiħ illi tisma' kollegi bħall-ġurija li għandna ħdejna illi kulħadd jista' jibni fuq xulxin dejjem għall-benefiċċju tal-artist u l-kantant Malti. U naħseb illi ħanipprova nagħmel xi kontribut żgħir minn naħa tiegħi għal fuq dak li kemm qalt lek Amelia. Odessa l-palk tiegħek trid tkun hemm u trid tkun hemm iktar ta' spiss dik l-ewwel ħaġa. Il-kliem m'hemmx għal fejn ngħidu kulħadd jaf li l-mużika hija l-passjoni ta' ħajti u diska fuq dwar il-mużika b'dal mod hija xi ħaġa li diġà kaxkartni miegħha kompletament. Però naħseb illi bil-performance tiegħek kaxkart l-udjenza ukoll. L-udjenza ġibta miegħek on stage. Li għal dan ngħidlek proset ħafna. Rigward in-noti kif semmitlek Amelia, tajjeb li ngħidu li x-xogħol tal-kantant mhuwiex ġast sempliċement kemm jiktbu diska jieħdu idea fuq hawn kollox, imma il-preparament jibda minn ħafna qabel. U waħda mill-affarijiet li forsi tajjeb li nħajru lill-kantanti Maltin jieħdu ħsieb hija affarijiet bħal pereżempju l-hydration. Sewa li wieħed jixrob pereżempju li jixrob u li jkoll dak li huwa tajjeb għalih u da wkoll diġà ħajjibda itejjeb u joħroġ effetti tajbin pal noti aħjar and so on so forth. Imma tajjeb li kuħadd ikun jaf li isma x'niklu x'ni xorbu jagħmel effett b'saħħtu ħafna. Qed titkellem dwar il-mużika u li nafu li hija l-passjoni ta' ħajtek ukoll u qed ninnota wkoll l-ingrafata x'għandek hemmhekk xi noti mużika. Dik hija one of nine sewa. Ġifieri jekk iridu iva. Dik hija xi ħaġa milli għandi jiena. Dak is-silwetta minnu? Johann Sebastian Bach. Wieħed mill-kbarat tal-mużika. Tajjeb ħafna. Issa għandek iktar sorpriżi matul il-programm li ġejn rigward l-ingrafaj. Kull ġimgħa nibdew nuru ngrafata mela minn ta' Mr. Norman. Grazzi ħafna. Jidher li l-kummenti kienu pożittivi, kellek ukoll fuq xi taħdem. Odessa, għal-fażi li jmiss il-fażi ta' duett. Ma' min qed taħdem?
Ma' Giorgina. L-ħwa, żewġ tigri fuq il-palk ħajkonna mela fir-round il-limis. Grazzi ħafna lilek Odessa, nawguraw lek ukoll kull suċċess għal din l-avventuri. Sinjuri, b'hekk smajna diġà tliet kanzunetti.